Il-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali kienet ukoll fuq nett tal-aġenda tal-laqgħa bilaterali fil-Berġa ta' Kastilja bejn il-Prim Ministru tal-Libja Fayez al-Sarraj u l-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Prim Ministru Libjan ingħata merħba mill-Prim Ministru Joseph Muscat u bosta membri tal-Kabinet f'ċerimonja li saret fi Pjazza Kastilja. Iż-żjara tiegħu f'Malta ħabtet f'mument importanti hekk kif fl-aħħar ġimgħat il-kwistjoni tal-immigrazzjoni reġgħet kienet tawġieħ ta' ras għal bosta mexxejja Ewropej. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li żjara tal-Prim Ministru Libjan f'Malta hija opportunità tajba sabiex iż-żewġ pajjiżi jiddiskutu problemi komuni li qed jolqtu l-iż-żewġ pajjiżi. Dr. Muscat qal li Malta tinsab lesta li tgħin lil-Libja terġa' tikseb il-potenzjal kollu tagħha. Dwar il-qasam tal-immigrazzjoni, Dr. Muscat tkellem dwar il-bżonn ta' koordinazzjoni aħjar bejn iż-żewġ naħat waqt li saħaq li għandna nżommu f'moħħna l-kwistjoni tas-sigurtà u dawk umanitarji. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru al-Sarraj irrifera wkoll għall-immigrazzjoni illegali. Huwa żied jgħid li waqt li l-Libja għadha tħabbat wiċċha ma' bosta diffikultajiet, il-Libja qed tħares il quddiem għal aktar żvilupp ekonomiku bejn iż-żewġ pajjiżi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.